Żvolta ġdida fil-każ ta' John Dalli u tkeċċija tiegħu mill-Kummissjoni Ewropea. Skont allegazzjonijiet ġodda fil-ġurnali, John Dalli ndaga dwar il-possibilità li l-prodotti ta' tabak li ma jdaħħanx ma jibqgħux projbiti fl-Unjoni Ewropea. Dan fl-istess waqt li l-eks kanvażer tiegħu Silvio Zammit allegatament talab 60 miljun euro sabiex dan kollu jseħħ. Jingħad li l-allegazzjonijiet ġodda ħarġu mix-xhieda ta' żewġ persuni li kienu interrogati waqt investigazzjoni tal-Uffiċċju Ewropew kontra l-frodi dwar iż-żjarat ta' John Dalli fil-Bahamas. B'reazzjoni għal dan ir-rapport, John Dalli saħaq li din l-aħbar ilha magħrufa minn Settembru tal-2012. Huwa żied li għall-kuntrarju tal-preżunzjoni li huwa tkellem ma' Silvio Zammit biss, huwa kellu diversi diskussjonijiet dwar l-isnus ma' bosta ministri u membri tal-Parlament Ewropew Żvediżi. Dawn tal-aħħar skont Dalli kienu qed jagħmlu pressjoni intensiva biex it-tabak li ma jdaħħanx ikun liberalizzat fis-suq Ewropew. L-eks Kummissarju Ewropew sostna li dan huwa kollu dokumentat u għaldaqstant l-Olaf setet faċilment skoprit din il-verità. Fid-dawl ta' dan kollu John Dalli tenna li l-Olaf u l-kollaboraturi ta' din l-Aġenzija f'Malta qegħdin jagħmlu tentattivi disprati biex jevitaw il-konklużjonijiet ovvji li jistgħu jaslu għalihom persuni oġġettivi, propju li sar frame-up kontra l-istess Dalli.